Il-Kap Nazzjonalista Alex Borst stqar li l-Partit Nazzjonalista għandu s-soldati tal-azzar. Dan stqarru f'attività politika fil-Gażin Nazzjonalista tal-Isla fejn irrifera għal dawk li attendew bħala soldati tal-azzar. Minkejja l-maltemp xorta għandna soldati tal-azzar. Grazzi. Ma taqtu qalbkom qatt, dawn huma s-soldati tagħna. B'din id-dikjarazzjoni Borġ nisser rabja kbira fost numru kbir ta' persuni kif spiċċa insulta luf ta' familji li għalihom il-frażi soldati tal-azzar tfisser id-bati li għaddew minn naqrabathom madwar 60 sena ilu meta mal-51,000 persuna li kienu jħaddnu it-twemmin politiku tal-Partit Laburista kienu ġew interdetjati u skont il-Knisja kienu qegħdin jagħmlu dnub mejjed. Apparti minn din id-dikjerazzjoni, il-Kap Nazzjonalista ddeskriva l-akbar investiment li qatt sar fl-ambjent ta' pajjiżna bil-proġetti ta' Parks Nazzjonali f'Manuel Island, il-White Rocks u issa Fort Campbell bħala PR stunt. Kienet purament PR stunt biex jidher li issa qed jipprova jidher ambjentalist. Borġ għalhekk minkejja l-Prim Ministru Robert Abela kien diġà ħabbar kif għaddejjin proċessi bħal konsultazzjoni pubblika biex dawn il-proġetti saħansitra jinkludu wkoll l-idejat ta' tfal biex verament iservu ta' spazji għall-familja kollha. B'hekk Borġ spiċċa jikkritika l-akbar proġetti ambjentali li qatra pajjiżna kif dawk ta' Manuel Island u l-White Rocks weħidhom għandhom daqs ikbar mill-Belt Valletta. Magħhom issa naqat Fort Campbell li huwa t-tielet park nazzjonali li fuq għaddej ix-xogħol biex fi żmien li ġej ikun qed jitgawdaw wkoll mill-familji Maltin u Għawġin. Fis-soltu negattività tiegħu Alex Borġ tax xifhem ukoll li l-Partit Laburista mhux jimxi mal-liġi tal-finanzjament tal-partiti, meta fil-verità il-Partit Laburista dejjem preżenta l-kontijiet awditjanti tiegħu, b'differenza l-Partit Nazzjonalista li ilu snin twal jikser din il-liġi. Tissa il-Partit Laburista wkoll naqas milli jagħmel għax fl-aħħar mill-aħħar ma nafux x'pendenzi għandhom, x'djun għandhom. Il-ħadd filgħodu l-Kap Nazzjonalista nqabad ukoll ma jafx l-istorja tal-partit li qed imexxi. Dan għaliex qal li l-kandidatura tiegħu fuq Għawdex bħala kap se tkun l-ewwel waħda fl-istorja. Iva, nkun l-ewwel kap li qed nikkontesta fuq id-distrett ta' Għawdex. Borġ huwa fatwalment skorrett. Dan għaliex il-fundatur ewlieni tal-Partit Nazzjonalista, l-Avukat Awċi Fortunato Mizzi, kien ikkontesta fuq Għawdex fl-1888. Lilin minn dan l-eżempju, Iben Fortunato Mizzi, Nerik Mizzi, li wkoll kien kap tal-Partit Nazzjonalista, kien għamel żmien twil jikkontesta d-distrett ta' Għawdex bejn l-1915 u l-1950. B'hekk din id-dikjarazzjoni tal-Kap Nazzjonalista tal-lum li tmur kontra l-istorja ta' pajjiżna turi kif fil-verità Alex Borġ lanqas idea tal-istorja tal-partit tiegħu stess ma għandu.